Fil-ġonna tal-Busquets se jkun qed jiġi żviluppat ċentru ġdid tal-viżitaturi. Minn dan iċ-ċentru se tkun qed tingħata informazzjoni dwar il-Busquets innifsu u l-flora u l-fawna tal-post li żviluppa bħala żona għal kaċċa fi żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan. Se jkunu qed jibnew ukoll qatt ta' faċilitajiet sanitarji għal dawk li jżuru dan il-post tant popolari. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia li spjega li dan se jsir b'investiment ta' €250,000. Ħadet waqqa il-Kamra Agrarja li tinsab warajja u minflokha ħajkun hawn ċentru għal viżitaturi minħabba li hawnhekk il-Busquets huwa wkoll sit ta' Natura 2000. Apparti minn hekk ukoll biswitna hawn ukoll il-grotta wirt storiku tal-Gran Mastri illi wkoll kemm bżonn tiswijiet strutturali u hemmhekk tisir ix-xogħol minn Ambjent Malta wkoll b'investiment tal fuq minn €320,000. Qed nara li sa tmiem is-sena ġifieri l-2022 nawguraw dawn iż-żewġ postijiet biex bekk intuhom lura lill-familji Maltin u Għawċin. Il-Ministru Farrugia spjega li bħalissa l-uffiċjali ta' Ambjent Malta qed jaħdmu fuq xogħol ieħor bżonjus bħal żbir fuq qatt ta' siġar u kif ukoll qatt ta' tindif u qtuħ ta' ħaxix. Fl-aħħar ġimgħat ukoll bdew jiġu mpoġġija pannelli ta' informazzjoni dan minħabba l-popolarità tiegħu kemm mal-Maltin u l-barranin. Intant, il-Busquets għandu status ta' żona speċjali ta' konservazzjoni u żona ta' protezzjoni speċjali dan hekk kif il-bosk huwa ta' importanza minħabba lat kbir ta' tajr tal-priża li ħafna minnhom huma ta' importanza internazzjonali.